F'votta diretta lil Roberta Bela, Chris Fern jinsab kommess li f'leġislatura ġdida ikun deputat Prim Ministru. Dikjarazzjoni li tistona mal-intenzjoni li tidher li ilha tberren f'moħħ Roberta Bela li f'każ ta' Gvern Laburista wara l-elezzjoni li ġejja jibgħat lid-Deputy Leader f'xi kariga Ewropea u allura jeħles minnu minn madjulu darba l dejjem. 26 ta' Marzu dinija issa issiju no lil Bernard Grek jew għal 5 snin li ġejjin tridu jmexxi dal-pajjiż it-tim Laburista, it-tim ta' kandidati Laburisti li Chris Fern bħala deputat Prim Ministru. Jidher li Fern approfitta mill-fatt li Roberta Bela għal xi raġuni li għadha mhix magħrufa ma derx għall-attività politika tal-erba' għal daqstant ħal okkażjoni jiftaħar bil-ħidma li hu sħabu għamlu fi żmien il-pandemija. Fil-fatt, id-Deputy Leader tefa' botta oħra lil leader billi ringrazzja lil frontliners li ħadmu matul il-pandemija fismu u fisem il-Gvern biss mingħajr l-ebda referenza għal Roberta Bela. Irrid hawnhekk fismi, fisem il-Gvern, ċert fisimkom kollha u fisem il-poplu Malti wawċi nirringrazzja lil frontliners ta' kemm ħadmu dedikazzjoni u baqa li f'dawn is-sentej. U għax konvinti mill-fatt li d-Deputy Leader kien se jipprova jisraq ix-xena, il-klikka ta' Bela reġgħet għażlet li tilab home billi tagħżel ġurnalist tal-Midja Laburista qrib il-Leader biex imexxi l-intervista.